L-ambjent għandu jkun ċentrali għal politika tal-gvern u ma nistgħux nibqgħu ninjoraw dak li qed iseħħ madwarna. Għalhekk b'mod immedjat il-gvern għandu jsejjaħ emerġenza tal-klima. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija spjega kif pajjiżna irid tkun fuq quddiem fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Fl-interess nazzjonali tagħna l-koll li b'mod mill-iżjed ċar tissieħeb ma' nazzjonijiet oħra u tħabbar emerġenza tal-klima. Climate emergency. Il-Partit Nazzjonalista preżenta mozzjoni fil-Parlament biex jipproponi twaqqif ta' Kumitat Nazzjonali għall-emerġenza tat-tibdil fil-klima. Dan il-Kumitat għandu jżomm kuntatt ma' esperti u mas-soċjetà ċivili u jipproponi inizjattivi biex Malta tiġġieled it-tibdil fil-klima. Ta' kull sena dan il-Kumitat għandu jippubblika rapport biex jinforma s-sar u x'hemm bżonn isir biex jintlaħqu l-miri stabbiliti għat-tnaqqis fl-emissjonijiet sal-2030 u sal-2050 f'konformi ma' obbligazzjonijiet Ewropej. Il-mozzjoni tagħna mhijiex issa mozzjoni partiġjana, mhijiex mozzjoni illi qed tgħid isma' din hija xi ħaġa ta' issa jew ta' dan il-gvern, imma hija mozzjoni illi għandha firxa universali. Hija mozzjoni li pajjiżi oħra fl-Ewropa, l-Ingilterra, Isle of Man, Jersey, Ireland, Franza, Portugal, Awstrija, Spanja u anke l-Vatikan l-iżgħar naħseb territorju fid-dinja pratikament illi ukoll iddikjaraw din il-ġurnata, din l-emerġenza, mhux illum manka qabilna, emerġenza tal-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet kellem ukoll il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent, Jason Azzopardi, li ta' elenku tal-proposti li ressaq il-Partit Nazzjonalista fid-dokument ta' qabel il-budget. Fost dawn il-proposti jispikkaw il-ħolqien ta' pjattaforma diġitali miftuħa għal kulħadd li fija kull persuna għaqda mhux governattiva, akademiċi u oħrajn ikunu jistgħu jaqsmu idejat, esperjenzi u studji xjentifiċi ta' natura ambjentali. Li ssir Skyline Policy għal Malta u Għawdex li l-isped jiġi aġġornat b'viżjoni li tħares lejn is-sena 2050. Li ssir policy nazzjonali u strateġija biex il-lokalitajiet iħaddru iżjed. Li jkun hemm inċentivi fiskali għal min jagħmel ġonna fuq il-bjut u l-proposta li jkun hemm aċċess aħjar u iżjed trasparenti għall-informazzjoni marbuta ma' deċiżjonijiet ambjentali. Preżenti wkoll għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għal ħidma fil-Parlament David Agius.